Ma nistgħux niggvernaw bħala partit politiku kif konna mdorjin bih fil-passat u kien għalhekk li sħaqna għal bidla fid-direzzjoni għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista li qed tidher fil-ħarġa tal-lum tal-ġurnal L-Orizzont. Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jkun qed jadotta bidla li twassal għal politika ta' dan nazzjonali fejn kull min irid jaħdem magħna inkunu lesti li naħdmu miegħu. Fl-intervista mal-ġurnal L-Orizzont il-Prim Ministru Muscat qal li fejn l-affarijiet sejrin tajjeb għandhom jitħallew sejrin hekk fejn l-affarijiet sejrin ħażin u hawnhekk semma l-qasam tal-ġustizzja u nuqqas ta' trasparenza hemmhekk kulħadd jemmen li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Fakkar kif pajjiżna kien immexxi minn gvern li talilu nnifsu bil-moħħbi żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa, gvern li kien spiċċa grupp żgħir ta' ftit nies illi kienu qed jaspiraw li jkollhom it-tmexxija tal-pajjiż f'idejhom u ma kinux qed jiffukaw fuq loqsma speċifiċi. Min-naħa l-oħra kompla Joseph Muscat illum hemm gvern ġdid b'nies tekniċi u ta' ħila li qed jikkonċentraw fuq oqsma tal-operat bħal l-enerġija, l-ekonomija u s-saħħa. Il-fatt li dan il-gvern għandu Ministru tas-Saħħa u Ministru tal-Enerġija li qed jgħidu li l-uffiċċju tagħhom se jkun fl-isptar u ħdejn il-Power Station juri li dan il-gvern se jkun man-nies il-ħin kollu u mhux fi żmien l-elezzjoni biss. Joseph Muscat semma l-kampanja pożittiva li kellu l-Partit Laburista qabel id-9 ta' Marzu li għadda u li fi kliemu enitu biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali b'distak ta' 36,000 vot. Il-Prim Ministru qal li mill-ewwel jiem tiegħu fit-tmexxija tal-pajjiż sab ma' wiċċu deċiżjonijiet illi kellhom jittieħdu qabel, deċiżjonijiet illi kien hemm bżonn jittieħdu iżda fi kliemu baqgħu jiġu posposti, deċiżjonijiet li minkejja l-kliem kollu kien iktar qed jittieħdu fuq bażi elettorali ta' affarijiet li jsiru ta' malajr. Dwar il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017, Joseph Muscat qal li filwaqt li l-preparamenti diġà bdew, il-Gvern immexxi minnu jrid ikun moħħu l-ħin kollu hemm dwar x'qed jiġri fl-Ewropa. Fit-tmiem l-intervista l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li f'dawn il-5 snin li ġejjin se jkun qiegħed hemm biex iservi l dawk li vvutaw għal dan il-moviment, iżda anke għal dawk li ma vvutawx għal dan il-moviment. Malta tagħna l-kol tfisser li ħadd ma jħossu barrani f'pajjiżu, mandat li mhux faċli, imma huwa mandat li se nwettqu mingħajr biża' jew favuri, temm jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat.